Signore e signori, buonasera. Nispera li tinsabu tajbin u fuq kollox dan l-intervent beda jinstema biċ-ċar. Merħba għat-tielet Q&A session illi qed ikollna fejn illum jiena se nkun qiegħed nagħmel l-iftitħin magħkom nitkellem fuq diversi temi b'ton naqra iktar rilassat mir-rażmataz illi ikollna s-soltu hemm diversi temi illi nixtieq illi nitkellem fuqhom illejla fosthom il-mawra memorabbli li kellna l-Inter il-ġimgħa li għaddiet. Forsi nagħmlu naqra approfondimenti fuq l-eliminazzjoni tal-Ingilterra, il-kumplament tat-tazza tad-dinja fil-fema tiegħi u wkoll il-diversi temi oħra relatati ma' din il-kompetizzjoni u wkoll skużawni ftit. L-iktar ħaġa importanti hija intom id-domandi li tixtiequ staqsuni għalhekk huwa l-iskop ta' dan il-Q&A session li jekk hawn xi ħadd tistaqsi xi domanda, jixtieq ikun jaf xi opinjoni fuq xi tema sportiva partikolari, forsi xlaqatni li żjed mill-mawra reċenti tal-Inter, xi kumment fuq l-eliminazzjoni tal-Ingilterra, xi kumment fuq dak il-bniedem illi xeba jikkastigani li aħna nitkellmu fuq ukoll. Go ahead saqsu u aħna wkoll nkunu nistgħu nwieġbu nota ta' servizz żgħirek forsi jew xi YouTuber illi qiegħed jarana u jixtieq jidħol kemm iħallili messaġġ privat u nkunu nistgħu wkoll indaħluh bil-qalb kollha. Insomma, ħan nibdew nitkellmu fuq l-ewwel argument sakemm jibdew ġejjin id-domandi illi għandna għalikom illejla. Qed nirreferi fuq l-erba' tiem memorabbli li kellna matul il-ġimgħa li għaddiet il-mawra ta' l-Inter ġewwa l-Italja, mawra li tista' tgħid li kienet suċċess fuq li kienet suċċess u f'kull aspett għall-inqas ħan nitkellem għalija ma hemm xi ftit affarijiet li nixtieq ngħid ukoll. Fejn rajna l-Inter f'pajjiżna kellna xalata min irnexxielu jiddefess li żjed jieħu ritratti mal-plejers, min irnexxielu tant, min irnexxielu mod ieħor. Il-tim tal-Inter Channel u ħafna iżjed argumenti fuq iż-żewġ lobiet illi kellna kienu rebħa ta' 6-1 mal-Gżira United u suċċess ieħor 4-0 kontra il-Salzburg. Naħseb li l-Inter għamlu ġiex lobiet tajbin overall tawna pjaċir. Komplew jikkonfermaw illi diġà jidher li beda l-build-up għal dik il-logħba kruċjali li ħajkonna fl-4 ta' Jannar man Napoli. Henrik Mkhitaryan naħseb li kien l-aqwa plejer tal-logħba. Ma' Salzburg u naħseb li anki fuq il-lobiet anki fuq żewġ lobiet kompla juri kemm hu validu u apparti kemm hu validu wieħed mill-iktar plejers li kien disponibbli wkoll magħna s-supporters. Nota żgħira fuq il-logħba naħseb hawnhekk se jkolli niġbed widni s-supporters tiegħi stess għaliex stennejt naqra iżjed burdell fl-istanz. Ħib minnhom konna isna qegħdin iċ-ċimiterju. Jiġifieri, guys, li ġew l-Inter stennejt naqra iżjed entużjażmu u naqra support. Infatti qed nara kummenti kien hemm min qalli kien hemm bżonnok fuq l-istanz imma jien ovvjament posti kien band oħra fil-xismu. L-organizzazzjoni naħseb li
kienet naqra dizappuntanti. Ħanejdu hekk. F'ċerti aspetti, għaliex il-lobit kienu organizzati tajjeb, biss naħseb li s-seta forsi sar xi meet and greet naqra iżjed vak mal-partitari forsi stawżaw il-ħamis il-ġorna libero fil-għaxija biex forsi jiġbru l-partitari x'imkien u għarinżlu 4 players jitkellmu magħna b'mod forsi naqra iżjed uffiċjali. Aħna tal-Interclub Malta ma kenniex ingergru għaliex ġie Riccardo Ferri u ġie Roberto Scarpini u sa ukoll iżjed tard nibatilkom nurikom ukoll il-messaġġ li batilna Scarpini biss qed nara xi ftit domandi ħalli nibdew wiġbu biex inkunu nkunu qed niddevjaw mill-iskop tal-programm. Edin Vella kumment fuq il-coaching li Gareth Southgate li wassal lit-tim nazzjonali fejn ma jasal jew ma wasal qatt. Xorta waħda tim baqa' fejn kien mill-point of view li jiġi kontra l-ewwel tim tal-livell spiċċa barra. Imma rara ħafna li rajna it-tim Ingliż jgħaddi fuq livell għoli fuq Southgate qegħdin. Għandi ftit xi ngħid jekk tippermetti li ħanara il-punt tal-Inter biss Southgate huwa tema li nixtieq nindirizza volli ibqa' magħna. James Hyde li ma timijiet li s'issa sorprendewk f'Malta, fl-Ingilterra u fl-Italja kemm pożittivi u kol negattivi. Għaw Malta ħanibda minn għaw Malta l-ewwel. Naħseb li għaw Malta tim illi wkoll is-sorprenda kemm nixtieq nara l-klassifika ġurnata. Il-Mostas li jidher li sejrin tajjeb fil-waqt li bħala delużjoni ngħidu li considering li għandhom coaching duo validu stennejt xi ħaġa iżjed minn ħall-Balzan ħanajtek. Biss dak li jidħol futbol Malti, futbol Ingliż, ovvjament l-Arsenal sorpriża pożittiva u sorpriża negattiva. Ħajkolli ngħid il-Liverpool qed naru wisq lura. Fl-Italja, in-Napoli ovvjament il-mod kif ħarbu s-sorpriża pożittiva, s-sorpriża negattiva. Se jkolli ngħid l-Inter għaliex ifhimni ċertu konfronti diretti ma kellhomx jintilfu. Komplet toħroġ il-marda kronika tal-Inter il-nfallu l-konfronti diretti li s'issa swewna ħafna ukoll. Jiġifieri, James huwa wkoll il-korrispondent tagħna tal-futbol Ingliż, James jekk trid forsi tidħol 5 minuti tgħid hello lil-segwaċi tagħna, go ahead. Ibgħat li messaġġ u nħallilek ukoll il-link ħalli tkun tista' tingħaqad magħna fuq Southgate ħanitkellmu dal-waqt, jiġifieri stay tuned. Ovvjament iżjed domandi go ahead idħlu saqsu u nitkellmu. Konna nitkellmu biss fuq il-mawra tal-Inter u l-festa u l-laqam perkabli li għamilna l-ex-player ta' Inter, leġenda Riccardo Ferri u Roberto Scarpini fejn prattikament ma' Scarpini konna f'pożizzjoni fejn qegħdin erbot eħbib madwar mejda, Scarpini bil-qeda ħdejna, isna qed nieħdu xi ftira bajtu bacon u it was pure bliss. U laqatni wkoll il-mod kif il-kru tal-Inter Channel anki fosthom il-preżentaturi Eva Gini, Gaia Koto, bdew jieħdu interess ukoll f'Malta u fil-klabb li hija wkoll xi ħaġa mill-aktar pożittiva. Forsi minnaħa tiegħi naqgħod diżappunti li l-kbar żgitt il-players, it-top players żgiċċaw li kważi kollha. Handanovic ma tantx kien isu interessat jieħu ritratti magħna li hija ħasra għalkemm hemm ftit li rnexxilhom jieħdu. Il-plejer li tantx taqgħu ritratti miegħu Skriniar
L-iktar li wasalt qrib meta mal-gżira jatlu xejjer li lura, imma żgara li 3 darbiet, Barella ġejt viċin ukoll imma ma rnexxilix, mhux li kienx disponibbli ħafna. U Dzeko li l-istess baqa jgħajnajtu u jibqa' dej dritt, biss fost il-players li kellna minn l-iktar disponibbli kienu Acerbi, Simone Inzaghi kien disponibbli ħafna maħna supporters u anki l-assistent tiegħu Massimiliano Farris, Gosens ukoll kien ħafna disponibbli magħna. Biss ħalli nibdew bl-ewwel video wara ħalli nurikom ftit ir-ritratti li ħadd matul dina il-mawra, id-diversi personalitajiet illi iltqajna magħhom appuntu. Nibdew hemmhekk bi Francesco Acerbi li kien mill-iktar players disponibbli illi kellna, Gaia Kota tal-Inter Channel, hawnhekk il-logħba mal-Gżira, Azlani, Pier Ausilio, direttur, provajt ukoll nigżu ftit fuq is-sejdilkom fuq Ausilio, Marco Barzaghi, il-ġurnalista Sport Mediaset, Alessandro Bastoni, l-unika wieħed mill-kbar net illi qbad, Çalhanoğlu, ieħor li kien disponibbli ħafna ma' supporters, hawnhekk ukoll ritratt storiku li ħadd qabel il-logħba Inter Gżira ma' l-ex leġenda ta' Hibs Andrew Cohen, li minn hawnhekk ukoll nixtieq insellem Cohen li wkoll ta' personal huwa mill-iktar players ħansejħlu hekk idoli fejn jidħol il-futbol lokali, Cohen li jagħmel karriera sħiħa ma' Hibernians. Inkomplu l-karrella ta' tagħna, Federico De Marco, top player ieħor li qbadna, Massimiliano Farris, assistant coach, Riccardo Ferri, hawnhekk il-ritratt li ħadna ġewwa l-Inter Club Malta, fejn Riccardo Ferri ġi il-ħamis għat-tielet darba wara, anzi le Ferri t-tieni darba li ġi wara li ġi fl-2006 fil-Farketti Night. Inkomplu naraw iżjed ritratti, Gagliardini, Eva Gini, il-prezentatriċi tal-Inter Channel, Gosens, wieħed mill-iktar players kif edna li kien disponibbli magħna, Simone Inzaghi, disponibbli wkoll Mirko Mengozzi, l-speaker tal-Inter Channel, anzi l-speaker tal-lubit tal-Inter, skużawni, Mkhitaryan, player ieħor li kien disponibbli l-aqwa player li lab fiż-żewġ lubit ta' Malta, u fl-aħħar mhux l-inqas Roberto Scarpini, il-vuċi tal-Inter Channel, u hawnhekk ukoll ritratt li ħadna il-grupp ta' ħbieb li nkun magħhom is-soltu ġewwa l-klabb tagħna. Hawnhekk li nixtieq insellmilhom Ruben De Bono, Melkin Buġejja u Klomar Brinkat. U hawnhekk ukoll nerġgħu nibdew il-karrellata mill-grupp ta' ħbieb li nkunu flimkien fl-Inter Club Malta, nsofru l-logħbiet flimkien, kellna wkoll l-opportunità grazzi għall-klabb u għall-President Marcel Merċieqa illi wkoll ikollna l-opportunità nieħdu xi ftit ritratti u nqattaw xi ftit momenti wkoll ma' Roberto Scarpini. Dak ukoll insemmu li t-tlieta jiena kellu wkoll l-opportunità illi nattendi għall-konferenza stampa ta' Simone Inzaghi u hawnhekk ukoll se nurikom video ieħor li huwa domanda illi staqsejt lill-Inzaghi fil-matul appuntu din il-konferenza stampa. Ħalli nsemmaħilkom ftit u mbagħad inkomplu nurikom xi ħaġa oħra. Antonello Bela, la Camera Sportiva. Buongiorno. Ciao, buongiorno. Benvenuto a Malta. Hai parlato con Romelu Lukaku dopo l'eliminazione del Belgio nei mondiali e come si procederà il suo piano per farlo ritornare in campo? Ma per quanto riguarda i ragazzi che sono ai mondiali ho parlato con tutti, abbiamo 4 giocatori ai quarti, poi abbiamo Lukaku e Onana che sono usciti, che arriveranno tra venerdì e sabato, si aggregheranno con noi. Chiaramente sono stati d'animo diversi perché quelli che sono andati avanti sono contenti, quelli che sono usciti purtroppo
è successo, però li ho sentiti tutti bene, fortunatamente stanno fisicamente tutti bene, sia quelli che sono usciti sia quelli che sono ancora là, e li aspettiamo quando finiranno la loro competizione. Oh, ekku kol wara li smajna l-kumment ta' Inzaghi, it-tweġiba tiegħu tkun headline tal-artiklu tal-Gazzetta dello Sport, jiġifieri xi ħaġa li anki aħna bħala l-Kamra Sportiva għandna fejn nkunu gburin bija u għamlek permettulu wkoll ngħid grazzi lill-organizzaturi u wkoll grazzi lill-laqda ġurnalisti sport, Sandro Mikallef, Stephen Azzopardi li wkoll għamluha possibbli li jien nipparteċipa f'dan l-avveniment storiku bħala press. Wara kollox, aħna fil-ftit tagħna ukoll nistgħu nqisu ruħna bħala media house anke jekk għadna fuq social media, imma ħillhom il-ġurnata naħseb li social media tafu daqsi kemm ukoll hija b'saħħitha. L-aħħar kumment li nixtieq ngħaddi fuq din il-mawra qabel ma nkomplu nitkellmu fuq l-argumenti l-oħra hija illi jien smajt ħafna tgergir ukoll għaliex kien hemm min qal is-supporter clubs ħasbu għal rashom. Serħu raskom illi mhuwiex il-każ. Vera li kellhom xi biljetti tal-meet and greet illi jindhom ftit informazzjoni li naf jidher li kien hemm xi polots teskludi li l-membri tal-kumitat biss guys milli naf jien ħa nitkellem issa il-clubs ma kienu voluti xejn fija din biċċa tax-xogħol. L-organizzaturi u daqshekk din nixtieq nassigura lil kull min beda jgerger għax il-clubs aqqas biss kellhom ħafna informazzjoni fuq għadi. Jiġifieri nkunu ġusti jekk nippuntaw subajna fuq il-clubs anki dik il-famuża gala night li kellhom it-tlieta ġewwa sala prominenti f'Malta. Issa kien hemm min forsi qal il għaliex kien hemm xi nies mitħla ta' ċertu clubs li kienu hemm. Issa jekk il-biljetti ħadjena nista' nitkellem biss mill-informazzjoni li għandi fuq il-klabb tagħna, fuq l-Interclub Malta. Inha biljetti kellhom ftit u tqasmu bejn tal-kumitat, issa kien hemm nies oħrajn jista' jkun li daħlu tu ħaddieħor li jiena ovvjament la ma nafx ma nistax nitkellem. Imma nixtieq inserraħ ras is-supporters tal-Inter, is-supporter clubs min qed iwaħħal fihom għalija qiegħed jiżbalja għaliex ftit għandhom x'jaqsmu fuqha din l-affari. Ħalli naqra xi ftit domandi oħra li daħlu ħallu wkoll nibdew nidħlu fit-tieni argument li huwa t-tazza tad-dinja. Rendel Chris John ma min taħseb li ser Cristiano Ronaldo u min taħseb ser waħed tazza tad-dinja. Mela ħanibdew minn hawn. Jiena meta bdiet it-tazza tad-dinja qed m'għandix opinjoni. Rid nara l-logħbiet u rid li nitkellem wara li rajt l-ewwel round tal-lob. U xi ħaġa li mill-ewwel laqtitni hija illi il-Brażil mill-ewwel ma konvinċewnix. L-Arġentina lanqas pjuttost li l-Arġentina is-singolu illi jista' jaqlaħħom minna, ċoe Messi, jekk kien hemm tim illi mill-ewwel ġurnata konvinċini u konvinċini bil-kbir, huwa appuntu t-tim illi qalani mit-tazza tad-dinja. Jiġifieri Franza. Franza li għandhom l-Mbappé, wet mill-aqwa players, mhux l-aqwa player fid-dinja bħalissa, għandhom l-ġiru illi ballon se jsibu l żgur, irrelevanti x'ġara l-bieraħ, għandhom players oħra validi fosthom Griezmann, fosthom Varane, illi kapaċi wkoll jagħmlu d-differenza, Loris, gowler ta' esperjenza ta' Tottenham, u jiena nisħaq anki li issa illi saw issa li fadal 4 logħbiet prattikament għal din tazza tad-dinja illi jien għalija it-tazza se terġa' tmur Pariġi. Issa jaf jiġi bħallu ġimgħa nkun żbaljat. Għax anke smajt jgħid
iridu jagħtu t-tazza l-Messi, granted. Imma qed tinsew ħaġa, Franza qed tilab tajjeb, Franza qed tikkonvinċi, u jekk joġobkom mingħajr Benzema, il-ballon tad-diprenjanti, u żewġ midfielders ta' validità kbira. Paul Pogba u N'Golo Kanté. U xorta qegħdin jieħdu. Jiġifieri minn hemm saħħaħt l-argumenti tiegħi favur Franza u għadni insostni il-Franza. Il-Marok jissorprendew ukoll għandhom difiża b'saħħitha wisq. Naħseb li ħaġa l-impressjonat nifni t-tazza tad-dinja. Is-saħħa tal-Marok, is-saħħa tad-difiża tal-Marok, għalkemm issardu naraw se jiġri bil-plejers kol xi plejers importanti għandhom mweġġajn. U mbagħad l-Arġentina għandek il-Messi li wkoll Messi huwa plejer kbir. U wkoll issa qed fuq is-semifinalisti l-Kroazja li bl-esperjenza kollha tagħhom irnexxielhom jerġgħu jagħmluha għalma l-aħħar erba' u hawnhekk il-Dalic, il-coach Kroat, irridu nżawlu l-kappell. Fuq l-Ingilterra, ħanibdaw weġa fil-ledim. U wkoll il-messaġġ tal-ħabib tiegħi Klomar Birkat li nixtieq insellem fejn l-ewwel qalilna li l-mawra tal-Inter miset intasaqat, proset, naqbel 100%, u jalla ma jiġix kif qed jgħid Patrick Attard illi sendu mhux 20 sena oħra ma naraw l-Inter għalkemm iva kienet esperjenza memorabbli. Southgate, ħanibdew ukoll anke wiġbu lil Eden Vella issa. Jien onestament. Ħanibdew fuq il-logħba tal-bieraħ nerġgħu il-logħba tal-bieraħ. All right, ir-referija x-xaqa, kif Harry Kane tefa' dak il-ballun fl-istiler għadni ma nafx. Kien hemm deċiżjonijiet arbitrali illi iva kienu diskutibbli, spjazze, ma is-soltu storja fejtlu l-Ingliżi. Southgate għandu jibqa' ma nafx jiena matul dal-5 lobiet ma kellix it-tweġibiet li rrid minn Gareth Southgate illi tallem il-lezzjonijiet illi swewna u għan nitkellem ta' supporter tal-Ingliżi li jien UEFA Euro 2020. Il-problemi għadi, ok, Southgate out, imma minn ġej minn floku, coaches Ingliżi minix qed nara. U ma nafx fej rajt issemma Sean Dyche, for Christ's sake, no. Tejdu lix għax Sean Dyche irnexxu jagħmel il-mirakli bil-bejn li imma issa, Pochettino, he's a placer, not a winner. Tuchel, forsi. Jina li għal-Ingliżi jistandom zon coach illi jgħinhom jagħmlu dak l-aħħar pass lejn trionf. Prattikament tiġi differenza situazzjoni li konna l-Inter fija fl-2019. Spalletti, meta Spalletti he's got a good coach, he's a placer, but he's not a winner. Aħna ridna bniedem bħal Conte l-Inter illi jista' jrebbaħna. Med nara l-kumment ta' Brady, Martinez forsi ma nafx. Jiena naħseb li Southgate ser jibqa' by default sa Euro 24 għax anke ħin ma tantx fadal biex nibdew il-qualifiers. Biss jiżżomm freskom ħaġa. Mela l-kontratt ta' Southgate se skadi fl-2024. Hemm coach illi bħalissa jinsab involut ma' klabb. Il-kontratt tiegħu jiskadi f'Ġunju 24 ukoll kien qed jiġi konsidrat illi jiġi ingaġġat bħala coach tal-Ingilterra u verament għal ftit. Ma ftemux. U li naħseb issa bl-esperjenza kollha li għandu, bis-CV li għandu u b'xamel fil-karriera tiegħu nemmen li dak se jkun il-pass li jmiss għalih illi jagħmel l-aħħar pass
jiftijem mal-effej, jiġi min jaf, forsi jattazza ta' dinja ta' 26. Kull ma senajt fuq dan il-coach ukoll huwa illi dan kellu sfida li jirbaħ it-tripletta mal-Porto u ġaba kien ma' Chelsea li kienu l-om ma jirbħu kampjonat 50 sena u ħadulhom, kien ma' l-Inter li kienu l-om ma jirbħu Champions League 45 sena u għal-grazzja tal-la ġabilna, kien ma' Real Madrid f'perjodu fejn il-Barcellona kienet qed tifqa' kull mehem u rnexxielu jwaqqfilhom il-lig. Kien mal Manchester United li rebbaħhom l-aħħar tazza li bija għaqdu s-sett Ewropew. U jina naħseb illi għal-kwalità li hemm fl-iskwadra fl-Ingilterra bħalissa. Players bħal Foden, bħal Bellingham, bħal Rice, bħal Rashford, bħal Mount. Li sa wara l-24 kollu l-esperjenza naħseb illi il-coach li forsi jista jidħol għal din is-sfida u nemmen li jista jġiba semmiħ appuntu Petri Kattard, José Mario Félix dos Santos Mourinho. Jiena fil-fema tiegħi naħseb illi Fikayo Tomori, Proset Brady, illi wkoll semmiħ Iva naħseb illi il-player, anzi il-coach illi fil-fema tiegħi jridu l-Ingilterra huwa appuntu Jose Mourinho li nemmen illi jekk hemm il-darba jiġi mal-Ingilterra nemmen illi jkun il-bniedem l-eventualment naħseb li huwa bnidem li l-Ingilterra għandha bżonn jekk hemm il-darba trid li tkompli fit-trionfi. Iżjed domandi Brady Buġejja. Taħseb li wara l-avventura lokali Inter se jkunu involuti fis-suq ta' trasferimenti f'Jannar. L-Inter għandha bżonn attakkant Brady. Biss il-problema hija li jrid jitlaq xi ħadd. Issa, hemm possibilità Dumfries illi jidher li għandu ħafna stimaturi fl-Ingilterra, skont ukoll Marco Barzaghi, il-ġurnalist ta' Sport Mediaset. Issa jiddependi x'għanijiet hemm, biss nemmen li attakkanti oħra hemm bżonnu flok Korea, anki għaliex. Mhux se nsemmi xejn, l-Inter għatem battalja tikwi għal-raba post u għal-post ta' kwalifikazzjoni tranquilla fil-UEFA Champions League għal xina li hija hemm il-Milan, hemm il-Juventus, għal-kem fuq il-Juventus għandek il-kustjoni ma nafx kif se spiċċa fuqha, għal-issa noddu hemm il-Roma, hemm il-Lazio u hemm l-Atalanta, jiġifieri hemm diversi timijiet apparti n-Napli ma n-Napli bħalissa qed nondhom maħrubin. Illi għatirri jġildu għal kompetizzjoni, ovvjament irridu naqtaw figura tajba fil-Champions League minkejja illi ġejna mal-Porto, mux tim ta' min jarmiħ, u fuq kollox għatem żewġ tazzi illi irridu niddefendu li huma l-Koppa Italja u s-Superkoppa Italjana illi jien nispera li jibqaw appuntu emmek. Dejt il-tabone u Mark Xkembri, jek tridu taddu, tistaw taddu fuq Zoom, kem tħallu li messaċ, ħallu nkun nistan daħħalkom tajdu naqra hello u koll l-segwaċi tana. Pickford, reliable, imma xtaħseb borgow l-soħra pal Ramsdale. Jena personali, Pickford kallu t-tizza dinja tajba, minn kajja l-freċ u l-pudini kolla illi jgħamil mal-Everton. Fil-fatina, fil-ferma tiegħi qabel it-tazza tad-dinja kelli dubju kbir fuq
fuq Pickford onestament. Fil-fatt kelli question mark kbira, speċi għandu jibda Pickford imma jidher li fit-tazza tad-dinja ħarġni ta' raġel. Kont sorpriż ukoll bil-wiriet pożittivi li kellu Maguire għalkemm kien hemm min qal autogol u mhux autogol illi x'ismu. U hawnhekk ukoll jidħol naqra magħna Mark Schembri illi dal-waqt ukoll sejrin narawh fil-programm Verdet Finali illi ser ikollna fil-nhar it-tnejn li ġej. Mark, qed tisma'na? Qed nisma'kom, il-lejla tajba. Mela Mark, ma nafx hekk forsi għandek xi messaġġ għall-segwaċi tagħna. Fuq dak li qed jiġi ġol Italja, ħan nitkellem l-iktar ma nistax nitkellem. Le, forsi għandek xi kumment ġenerali. Jien onestament ma tantx kont qiegħed insegwu x'inhu jiġri fil-kamp tagħkom bħalissa bejn il-mawwa tal-Inter, bejn tazza tad-dinja, naħseb li kont naqra Le jiena ħabbat iżejjed. Però ma xi xi messaġġ is-segwaċi tagħna Le jiena mill-aħħar li tkellim, jiġifieri prattikament 15 ilu issa kompla jkun hemm sviluppi, jiena li qed nara naqra stramp ġol Italja huwa li dirigenti għoljien ta' tim soħra li mhux daqshekk jaraw għajn majn mal-Juve ħarġu jiddefendu l-Juve li tħalli li question mark enormi għalfejn u fosthom qed nitkellem fuq Lotito li nafu mhux xi wieħed jieħob lill-Juve. Tkellem ukoll il-Ministru tal-Isport Taljan biex ma niġġudikawx. Jiena nemmen illi l-għonet diħat iħu fit-tul. Fl-opinjoni tiegħi ġiet ix-xoqqa f'mhux tal-UEFA li fil-kompetizzjoni Ewropej li żgur mhux ħanilagħbu, ġifieri prattikament ġifieri naħseb is-sena dieħla qed nara barra, tħadd pattin ta' Super League. Fil-fatt qed tistennu s-Super League nistennew id-deċiżjoni. Għadu xi verdett. Għandu l-ewwel verdett. Ġifieri. Ifimni dak komplew isiru iktar da l-istorja saħat li ħajġri huwa hekk. Ma apparentament il-Prokura ta' Turin qed tafas ħafna, però l-Juventus min-naħa l-oħra peress li s-suq qiegħed Milan fejn huma kwotati iridu li l-kawża tinstema' ġew Milan jew inkella saħansitra ġo Ruma u qed ngħid ġo Ruma għax hemm il-browsers tal-Stock Exchange qegħdin hemmhekk. Jiġifieri dik taf tbiddel l-andament, però hemm punti li l-ġib ta' Turin b'mod sorprendenti jiena ngħid qed toħodha kontra l-544 paġna li ħarġet il-Prokura għax qed tgħid li fil-futbol ma tistax tiddeċifra il-valur tal-beħ u li meta wieħed jixxi plejer. Jiġifieri da argument miftuħ beraħ u mhux argument nispiċċa. Jien li qed naqra kera u forsi jiena nitkellem bla kantunieri li hemm maħruq illi 16-il sena wara Calciopoli jiena fermament u mhux nidħol fil-mertu lejla nemmen li kienet storja avventata. Darba tajna lill-medja faxxejna bil-Malti l-medja xi tgħid. U qed ngħid hekk raġuni li jekk kien hemm xi kuntratti jiena mhux iktar li ddejjaqni tal-plusvalenze għax il-plusvalenze jiġifieri anke fl-ixju ta' b'eżempju bejn Arturo u Pjanic kien hemm spjegazzjoni għalfejn waslu sedaw. Din biċċa xogħol ta' flus li ġew moħbija li qed jingħad li ġew moħbija ħanejt hekk kien hemm xi 34 miljun biex eżempju ma jurux li kull sena kien hemm 200 miljun dejn. Il-ftehim mal-plejers biss minn il-Covid. Eżempju u l-ġieb qed tgħid li din il-biċċa xogħol bdiet mill-Covid u m'għandix għalfejn tibqa' għaddejja biha. Imma mbagħad minn ġewwa qed jingħad li kien hemm ġiex plejers li kixfuna. Il-plejer li jħobb ħafna l-Juventus, dak li lab il-World Cup kollha bħalli kieku qallu li mal-Barnet jibda kull logħba, dak li kellu jkun jien naf minn ħanaqbad insemmi difensur kbir ġo moħħi. Jiġifieri. Ħansemmilek jien ħanejt ġara delikt. Għal delikt. Il-ċampjon tal-World Cup. Għajt sorpriż kif Van Gaal
għażel il-Nathan Ake u mhux il-Delict. Bir-raġun, għax laqas mal-Bayern ma kienet jibda, kien hemm xi lob li beda, għax għandu l-sinu twal minn persontu. Nesa kemm minħabba fih da l-ewwel wieħed. Sewa il-Juventus daħlu ġo kustjonijiet minħabba l-Ostrejna handsballs li kien jagħmel. U mbagħad għandna l-aqwa play li qatrat il-Juventus fuq il-faxxa l-jemenija. Dak li naħseb qiegħed hemm biex it-tobba tal-Juventus jibqgħu jaħdmu ħafna. Nitkellem għal Mattija De Cilio. Veru dak il-play għandu ħafna fuq xiex jitkellem. Ifimni għandu min jaqbes għalih hemmhekk l-Allegri. Għandu l-Allegri. Issa xi ħaġa li naf li lilek Antonello mhix se toġbok huwa jien l-net ma kontx naf li se nidħol f'dal programm. Le, ifimni aħna ifimni iktar daħħaltek biex forsi taddina naqa' messaġġ anki għandna wkoll xi iżjed kummenti rridu naqrawhom. Li qed jingħatu lill-plejer li kixef, sorry, lill-ġurnalist li kixef li kien ġej Ronaldo mal-Juventus 4 snin ilu, qiegħed jgħid illejla li kien hemm ftehim jew laqa sigreta, għax ftehim qatt m'hemmx, hemm laqa sigreta li saret diġà bejn Elkan u Marotta. Però, u din importanti, ma jfissirx li hemm ftehim. Il-ġurnalist intej minnaħa tagħna Qed jidher huwa fake news. Issa eżatt ingħata ħajdu fake news. Allora li, ġifiri, jiena kif dejjem ngħid il-verità tkun x'imkien in between. Li forsi kien hemm kontatti, forsi ma ltaqgħux face to face, ma nafx x'għamlu. Ġifieri. Jiena diskussjoni ħankompli nsegwiha ġifieri mod mill-viċin. Kien hemm Żiljani qal li kull lik li ħadna d-disa leaks li ħadna jiġu revokati, ma nafx fuq l-imbażi għax sa 2010-17 il-Juventus bħala kontijiet sakemm kien hemm Marotta kienu tajbin, u kif għal Kellini konna 20 sena fuq kulħadd u fottejnihom bil-Malti. Ifhem Mark, jiena jekk trid tinillik tan-1920 nieħdu. Għal-għazim ħadd tistilla qabel il-ġirien. Tan-1920 ma nistax intiegħu lek torn. Għax ma naħsibx ħaduh il-Juventus kienu. Tilfu, le, ifhimni li terġgħu t-tieni punt. Għax inti qed li tan-1920. Eżatt. Mhux tat-2020 rid tgħidli. Hija l-istaġun 19-20 qed ngħidu. 19-20. Dak il-lik ta' sarri. Imma dak 2000 2020 kien mhux 19-20, l-istaġun 19-20. Set nieħdok għax jien qed nieħdok bħala 1920. Le, l-istaġun 19-20 jekk dak il-kampjonat biżejjed Mark. Ma naħsibx li huwa ta' onor wis li terġgħu tieħdu hekk. Imma insomma jiena mhux ħanqod nidħol ġudaw, apparti battuti u ċajt. Dija kwestjoni taħraq li qed jingħad li l-ewwel ħajkun hemm ir-riżultat fuq ġiex binarji, wieħed fil-qrat Italjani u l-ieħor fil-inħa sportiva. Ġifieri qed jingħad li l-ewwel aħbar tista' tingħata fis-sajf bejn ir-rebbija u s-sajf l-ewwel indikazzjoni li qed jingħad. Però biex jitwaqqgħu il-Juve Serja B, irrid ikunu sabu li il-flus li ġew mill-plusvalenze kienu użati biex jagħmlu l-iskrizzjoni jinkitbu bil-Malti għall-kampjonat. Li jiena ma nafx kemm għamluha, ġifieri ifhimni l-attakk ilu għaddej fuq Juventus mill-1980 biex jekk jista' jkun jagħmlu kull sena fis-Serja B. Però issa naħseb li triq minn issa l-qudiem. Trid tkun iktar minn qatt qabel li apparti li jridu jġibu l-kontijiet fl-ordni. Jiġu jiddispjaċini alla Riva Bene li ġie ftit xhur. Nibnu fuq dik l-Under 23 li għandhom li hemm żgħażagħ promettenti u jżidu bi plejers ta' valur li jkunu barranin. Għax inutli eżempju nemmen li żżomm bħal McKennie. Jekk eżempju tiġi somma tajba minn kellha McKennie kellha tazza d-dinja tajba. Biss, Mark, ħalli naraw ftit, ħalli naraw kol xi messaġġi li qed jibgħatulna s-segwaċi tagħna biex anki wkoll speċi nkunu nistgħu x'ismu. Darren Baċ, Forza Arġentina, Ronald Psadni, vera l-affarijiet tal-Moro tal-Inter setgħu saru aħjar,
Ronald nerġa' ntenni il-klabs m'għandhomx tort, imma mod ġenerali min irid jiltaqa' u jieħu ritratti magħhom irnexxielu fuq it-tazza tad-dinja Mark qed issegwi xejn? X'opinjoni għandek? Infimni, fuq it-tazza tad-dinja. Sissa impressjonawni it-timijiet Azjatiċi, apparti il-Marok, u għednejtek għax għednejt għas-Saudi Arabia, fost it-timijiet li rebħu l-Arġentina fl-ewwel logħba, il-Ġappun, ġifieri, orajt il-Korea t'isfel sabu logħba saba ma xejdulu, mal-Brażil. L-Iran sfortunatament kellhom il-problemi politiċi li nemmen li affettwaw it-tim, ġifieri anka tkellem ma' persona li huwa minn hemmhekk reċentament jemmen l-eżempju li l-Brażil huma l-Iran kienu aħjar minn dik il-prestazzjonijiet li taw, ma kif qed nisimgħu fl-aħbarijiet l-affarijiet xejn mettejn. Meta tkun taħt pressjoni. Eżatt il-pressjoni hemm. Il-Qatar kienu għalija l-ikbar diżappunt għax kien l-ewwel tim ospitu li qatt inqala fil-gruppi. Il-Marok il-Qatar naħseb li d-diżappunt Mark kien il-Belġu. Lejn qed nitkellem it-timijiet tal-Asja u dan. Issa, però kon ħanejt kelma kemm fuq il-Belġu. Il-Belġu naħseb li l-era tagħhom il-Golden Era spiċċat. U għaw xi punt interessanti li l-ex-champions tad-dinja tal-2006, 2010 u 2014 minn meta rebħu t-tazza tad-dinja qatt ma reġgħu rebħu logħba fl-istadju tan-knockout. Għax it-Taljani kienu għaddew darbtejn minn dak iż-żmien law fl-2010-2014 qatt ma kwalifikaw oltre mill-gruppi. Il-Ġermanja daħħal ġiex edizzjonijiet inqalgħu fil-gruppi u Spanja wkoll jidhirlek. Jiġifieri dan huwa ċiklu. Li qed nara interessanti f'dil World Cup hu illi il-moviment kalċistiku ta' players kif qed ġej mill-Asja, mill-Afrika u li jilagħbu fil-kontinent Ewropew qiegħed jgħin it-timijiet rispettivi tagħhom biex jagħmlu dik il-qabża l qudiem u forsi aħna li mdorrijin li nisimgħu biss b'timijiet Ewropej ma nikkunsidrawx dan il-fatt. U allura mbagħad noħduha sorpriża meta naraw il-Marok, meta naraw il-Ġappun, għandek il-Ġappun bejn 15 plejer bejn il-Bundesliga u Zweite Bundesliga li hija tieni diviżjoni Ġermaniża. Bla ma ninsew ukoll plejers oħrajn bħal Nagatomo b'esperjenza kbira. Fil-passat. Fil-passat. Għandek il-Marok li jekk minn is-ser żball għandhom 17 il-plejer b'nies il-Marokkin imma ma twildux ġol Marokku jilagħbu għal pajjiżhom. Eżatt, il-fatt minn għalija tlieta biskul m'għandhom jilagħbu fil-kampjonat Marokkin. Bella qed jgħidilna Marokk Kroazja finali. Ma naħsibx ta' Samuel Eto'o preveda lil-Kamerun u l-Marokk fil-final. Viċin ma, U jgħid viċin. Jien naħseb Franza Arġentina tkun il-finali. Għalkemm kif qed jgħid Brady hawn issa Jien Marokk Kroazja għandhom aqwa difiżi. Il-Goblers kellhom wirijiet tajbin. Jien ħanermiek l-Arġentina xejn ma jogħġbuni. I mean, qed jaqlagħhom Messi mill-ħama, imma ma tantx qegħdin jikkonvinċuni, jiġifieri. U jiena nixtieq li dil World Cup anke fil-programm li jekk il-Bambini Rejt ħajkolli bħala ġimgħa l-verdet finali li nixtieq nirringrazzjak. Nixtieq purament li nitkellem biss fuq il-futbol mill-lob għax issa ftit tal-minuti u reġgħet għamet kwistjoni oħra rigward il-World Cup tal-Qatar. Issa teqpaddex wara li miet ġurnalist Amerikan, miet xi fotografu issa u ħafna suspetti u hekk. Jien ħanajt ħaġa. Kellna ħafna kontroversi f'din it-tazza tad-dinja, però bħala livell tal-lob kienu wieħed tajjeb ħafna, Jiena minn tiegħi. Jien mhux ħanejdlek li rajt lob sbieħ. Pereżempju logħba ta' nhar il-ġimgħa Kroazja Brażil. Jiena mhux ħanejdlek li rajt kull logħba. Fil-World Cup kien inqas. Imma segwejt ħafna highlights u jien nidem inħobb insegwi ħafna statistika wkoll. Però mill-lobiet li rajt jiena dejjem kienu interessanti. Rajt tal-Belġu u l-Marokk, rajt l-Arġentina u xejdulu u l-Olanda, rajt l-logħba tal-Ingliżi tal-Vjeraħ, jiġifieri
veru t-tim favorit għalkemm jien minix iffissat fuq nazzjonali Italja. Mhux qiegħed hemm imma jiena iktar looking forward li nara t-timijiet li nħobb jien, jiġifieri Juventus internazzjonalment u l-ħibs għaw Malta. Il-ħibs li tawna ferħa fit-tmiem nhar-ħamis li għadda. Tajb ukoll ngħidu proset li t-tim tazza miksuba. Dat ma kienx logħba faċli xejn, kienet logħba sfortunatament nervuża immens ukoll, ġifieri, imma mbagħad il-penalti huma lotterija. Issa l-ħibs jaġgħu jaffrontaw il-Furjana għada fis-7:9 fil-kampjonat, ġifieri. Rebħa għada hija importanti għax illum rebħu kemm il-Ħamrun u rebħu kemm il-Gżira u anke Bikir-Kara. Ġifieri hija rebħa hija importanti daqs il-ħobs li niklu da kuljum. Ma rridux ninsew li l-ħibs qegħdin f'taqtija biex jidħlu fl-Ewropa, Ifhimni, dik kif jidru l-affarijiet, dik naħseb li iktar li tista' tasal dan l-istaġun. Le, bjom viża nemmen l-Ħamrun mhux se jaslu kummenti oħra f'satni naħseb ikollna ripetizzjoni tal-finali tat-Tazza tad-Dinja 2018. Jista' jkun. Jiena. Kun it-tieni darba jkun għaldi jew. Għax ġaġrat fl-86 u fin-90. Eżatt. Fis-86 kienu rebħu l-Arġentina, fid-9 kienu rebħu l-Brażil. U l-antidirettant tal-istatistika tajb illi wkoll nfakru illi mit-Tazza tad-Dinja ta' 82 il-qudiem tim wieħed żgur dejjem kellu plejer fil-finali li dan huwa l-Inter. U jista' jkun il-Bayern Munich qegħdin hemmhekk ukoll. Ma dik il-lista jiġifieri issa dik irridu narawha. Brady Muġejja Hakimi l-aqwa plejer tat-Tazza tad-Dinja s'issa l-opinjoni tiegħek Antonello. Hakimi. Okay, ngħidu li kienu wieħed mill-aqwa. Għax imbagħad għandek il-vari Messi, il-vari Mbappé, il-vari Giroud. Għal Hakimi naqtalek diskorsa flek jiġi ħiċċan seġa li ġilura ma l-intermu. Musti diskaċini, għanajtek. Ma bħalissa għandi fiċċi bil-kontrattiju. Le, ma nammaġinax li Hakimi ħajerġa lura. Jiġifieri ngħidu one of many. Bl-inter il-Golden Boot minn issa, il-Golden Ball ta' Tazza tad-Dinja minn issa naħseb għaduk mini Brady. Irridu nitkellmu naqra forsi bħallum ġimgħa nkun nista' ngħidlek iżjed b'ċertezza. Glenn Abela, Bruno Fernandes kien perfett f'din it-Tazza tad-Dinja, hawnhekk Bruno Fernandes suġġestjoni interessanti anke fid-dawl ta' l-eneżimu Battibek li kellu dak il-plejer li għadu jaħseb li juxi stilla ma li fil-verità naħseb li għadda żmienu. Ronaldo, naħseb li l-aħħar snin tal-karriera mhux qed immaneġġjhom bl-aħjar mod possibbli. Issa rridu naraw x'qed tisir mal-Al-Nassr ġo Saudi. Ronaldo jidher li rrifjuta raġuni li għadu qed jaħseb li hemm xi tim ta' Champions League li jista' jiġbru, which I highly doubt it, speċjalment bl-attitudni li wera sewwa Manchester United kif ukoll mal-Portugal. Jiena hija personali fuq di. Naħseb illum l-ewwel darba li għandi l-opportunità li ngħidha pubblikament, Erik ten Hag rebaħ l-istima kollha tiegħi għal mod kif il-Cristiano Ronaldo qabdu minn xahru għallu int bankina, but kif marinewwaħ ma' Piers Morgan għallu titkompli tnewwaħ ma' Chris Morgan ejja naqra hawnhekk dak huwa l-bib ta' barra tista' tgħaddi minn hemm. Jiġifieri, naqbel perfettament mal-opinjonista Simon Jordan li qal it was a complete why not in ta' Ronaldo ma' Piers Morgan. Turija li meta tawwa l-insinek. Dak li tieħu Glenn fuq Bruno Fernandes. Fuq Ronaldo nixtieq inżid xi ħaġa jiena wkoll. Ronaldo apparentement għandu kwestjoni pendenti mal-Juventus ukoll. Li jrid lura 19 miljun. Biex inkompli nżid. La titkellem fuq Ronaldo u viżavi li xogħol għaddejja tal-Plus Valencia. Għandna wkoll kumment oħra minn Mark Trapani, jalla t-Tazza tad-Dinja jirbaħ Messi ħalli Penaldo
ikompli nawwaħ ma' Ġorġina u ma' PX, u naħseb li hemm se jispiċċa. Għaliex jekk ebda klab ma jridu, fil-fatt kif U kien għaliex imur lura jew jagħmel xi żmien ma' Sporting. ma jridux. Kemm Sporting kien għal-onet jaffordja, ħottini net f'dat taħwit li qed joħloq. Għax ikissillek l-armonija tat-tim. Aħjar saqtejtni eżempju l-iktar plejer li ddiżappunta fil-World Cup, fl-opinjoni tiegħi huwa plejer Juventus Dusan Vlahovic. Fil-fatt, Għajdu. stennejt ħaġiżet minn Vlahovic, apparti, però jidher li kellu xi problemi mat-teammates tiegħu. Qed jingħad li hu seta' għalibha xi plejer u mbagħad tkellem għallu mhux minnu li ma xi mara tiegħu ma nafx, ma nkun ma ħadx jagħmel, però naħseb li l-problema tal-pubalġija qed kisru. Għax l-aħħar logħba li lagħab mal-Juventus sħiħa kien qed nitkellmu fil-15 Ottubru. Qed nitkellmu sewwa xahar ilu da mhux xahar ilu forsi ta' ftit. U niftakru li qabel World Cup mal-Juventus għamelt li ġimgħat ma jelabx. U diżappunti ieħor fil-World Cup u ma ġiex plejers tal-Juventus ta' Di Maria u Paredes għazuraw il-valur tagħhom. Paredes ma ġobni xejn U laqas l-attitudni tiegħu fil-ground mhux bitni. Xejn. Nhar il-ġimgħa. Jiena nsemmilek plejer ieħor Mark. Għall-kandidat tad-diżappunt tad-dinja Kane. Ma tiġġudikax plejer fuq penalti. Le mhux niġġudika fuq penalti. Fuq Baġġo allura fil-94. Baġġo. Le, Baġġo, eżatt, ma mhix daqshekk. Għax kien hemm argumenti fin-94, għax l-94 l-World Cup li verament niftakar ċara. Li ma kienx għadu skurja goal wieħed fil-group stage, u mbagħad minn man Niġerja li hemm kien beda jiskurja. L-istess diskors tal-Pawlo Rossi fit-82. Dik tektar Pawlo Rossi għamel l-ewwel erba' logħbiet ma skurja, x'mbagħad skurja tripletta fil-ħames logħba kontra il-Brażil. Glenna Bela, Ronaldo tilef il-plot fl-aħħar tal-karriera tiegħu u jaħassra kbira l-plejer dik il-karriera suċċessiva. Naqbel ma' Glenn jiena, naqbel miegħu għax tilef għalep u l-ġbejna ngħidu bil-Malti. James Hyde, anke Lautaro Martinez stennejt aħjar minnu. James jekk forsi trid tgħaddi s-sellem is-semmija tagħna bħala wieħed mill-membri tat-tim, you're more than welcome. Qabel ma nagħlqu u wkoll għax il-ħin wasal biex jiskadi ngħaddu l-aħħar avviżi tal-parroċċa ħansejħulhom hekk qabel ma nagħlqu Mark, l-aħħar kumment min-naħa tiegħek? Jiena l-għonet nirringrazzja lilek għax dik kienet verament ta' blaħsieb il-lejla. Jiġifieri kont qed insegwi u tajtkom ċans titkellmu fuq it-tazza tad-dinja mhix l-iktar bniedem li ħassejtni għandi nitkellem fuq l-Ingliżi u hekk jiena. U jiena eżempju jien insomma Taljan imma m'għandi xejn kontra l-Ingliżi, jiena bħala nazzjonal iktar idejquni Franza eżempju u l-Ġermanja. Imma dil-mentalità Maltija, Juventus kontra l-Inter, Italjani kontra l-Ingliżi, jekk tmur ġol Italja, min ħajsemmulek il-Franċiżi Italjani żgur. Jiena għalkemm l-Inter inqishom bħala rivali kbar tal-Juve, imma ma tantx inħobb najjarhom għax inqas għandhom storja. Timijiet oħra jaħsbu li huma l-aqwa tad-dinja u l-istorja ħafna għar minn hekk. Għalkemm dis sena ħalqu li ħalqi naħseb. Għal min qed tgħid. Għan-Napli qed ngħid. Eżatt, fil-fatt fuq in-Napli, Kopajt Chris, taqblu li Rashford kellu jingħata aktar ħin flok Harry Kane, Kopajt għadda waħda saw. Kellimni private. Jien naqbel miegħek Chris, naqbel perfettament miegħek. Jiġifieri fuq dina ta' fuq x'ismu fuq Rashford u Kane. Jiena ma nistax nifhem x'kellu f'rasu Southgate biha il-biċċa tax-xogħol. Ma nistax nifhimha jiena din. Ma nistax nifhimha. Kif Southgate qata' ras Rashford fin-knockout, dik kien żball ieħor fil-ferma tiegħi.
Fajn, Saka kellu fajn, Saka kellu kif ħanaqbad ngħid. Ma kellu World Cup tajba, imma Rashford skurja għalek 3 goals. Ma nafx, Forsi jkun ġara xi ħaġa fid-dressing room, ma nafx. Southgate out ma minn qiegħed inti, Mark. Bħala wet li Jiena naħseb li l-ikbar, jiena bħala supporter neutrali, naħseb li l-ikbar problema kif ġiri anke tlek personalment tal-Ingilterra, naħseb għandhom players tajbin. U rew li huma players tajbin. Però meta jiġu x'jagħmlu dik il-qabża taħt Southgate mhumiex se jagħmluha. Sfortunatament is-seba' darba fl-istorja tat-tazza tad-dinja li weħlu f'dan l-iskoll l-Ingliżi. L-iktar li weħlu fil-fatt. Fil-parti tal-finali. Imma ma narax fina tim Ingliż jew kemm għandi żmien li jagħmellek dik il-qabża. Jiena nemmen li kieku ta' it-Taljani daħluhom b'wild card ukoll kienu jaslu miżerjament dat-tim opak li hemm sal-kwarti tal-finali. Għax meta umu. L-Ingliżi ma nafx. L-Ingliżi qatt ma nara dak l-ispirtu fihom. U Southgate ma tantx ispirani lili. Naqqas xejn. Lejna bħalek naħsibha Mark. Eżempju, coach naħseb huwa tajjeb huwa diħaw. Issa ma nafx man nazzjonal kif jireaġixxi. Min? Dak ta' Newcastle jekk mhux se jeżbal. Diħaw, naħseb li ma nimmaġinax ħajtħol issa-samma. Ma ħsibx huwa coach ħażin, Fil-fatt kien qed ikun imsemmi bħala the next England coach. Jiena bħalma naħseb Impulsi ta' għandi kieku nara Ġermani simexxi l-Ingilterra. Le, jiena bħalma smajtni ngħid, jiena naħseb li kolli nista' porti Southgate sentejn oħra nista' portih, biss mbagħad wara Euro 24. Ma qed issemmi tista' porti inti. Il-ħolma hija Mourinho. Il-Ġermanja ħajkunu hom qalu ħajsta portu l-Flick. Il-coach tagħhom ma rriżenjax da. Jiġifieri ma nħu xejbik bil-Ingilterra jimxu fuq l-istess passi. Però il-pressure tkun fuq il-Ġermanja mhux fuq l-Ingilterra. Il-Ġermanja kont jilabu il-kampjonati f'pajjiżhom volli l-Ingilterra li ħankunu onesti għax hawnhekk se nkunu f'pożizzjoni antipatika għaliex hemm Malta involuta. Bir-rispett kollu lejn kulħadd. Jiena nemmen li fi grupp fejn għandek l-Ingilterra, l-Italja, l-Ukrajna, il-Maċedonja u Malta. Jiena nemmen li l-Ingliżi għandhom jirbħu l-grupp. L-Ukrajna u l-Maċedonja mhumiex tim ħżien, Le, mhux timijiet ħżien, ma nemmen li l-Ingilterra l-iktar waħed tim b'saħħtu mill-5 li hemm. Bir-rispett kollu lejn kulħadd. On paper illum, imma dasa sentej oħra, anka sa xahar ieħor jaf jinbidlu ħafna affarijiet. Jiena ħjar saqsejtni kemm hija bla sens World Cup b'48 kif ħajkun 4 snin oħra. Diġà ma naqbilx ma' 32, għalija 24 kif kienu sa qabel il-98. Kienet sabiħa, sa' 94 hekk kienet, għax hemmhekk veru tara il-krem della krem, l-espressjoni eżatta. Hemm issa jkollok grupp 16 il-grupp. Bit-tliet timijiet jgħaddu l-ewwel tnejn u mbagħad jibdew fażi ta' stage 32, 16, 8, 4, semifinals u l-final. Dik għalija hija pudin oħra Infantino ħanajdu hekk. Għax ikun hemm ċertu timijiet mhux ħatrattaw żgur. B'rispett kollu lejhom. Jiġifieri permettulna naqra sekonda li qed nippruvaw ukoll indaħlu bniedem qed nippruvaw indaħlu l xi ħadd ieħor ħalli wkoll jidħol itina jidħol ukoll isellmilkom issa wkoll qed nistennew illi wkoll jingħaqad magħna għandna wkoll xi problemi minnaħa qed tipprova jidħol ukoll nistennew naraw naqra bil-tawlu ftit mossa taqa' Malta, Mark, tista' terġa' tirrepeti l-kumment li kont qed tgħid? Tinsewx li min jixtieq saqsina xi ħaġa Jien ma naqbilx ma' 48 huma wisq ħajkun hemm timijiet li mhux ħatrattawk.
Plus gruppi ta' tlieta, il-riskju buskotto dejjem ikun hemm. Eżatt, jiena Minn berba terġa'. Le, mhux hekk jiena fil-fema tiegħi naħseb illi. Għana maċċa nagħmlu jgħaddu 12 sena oħra, 16 sena oħra u ntellawhom 64, naqgħu sejrin anke tlieta tal-Euro ta' x'netqgħu mal-World Cup biss. Mela l-Euro minn 55 tim irreġistrati mal-UEFA għandhom jgħaddu 24 kważi nofshom. 16 biżejjed. 16 huwa ideali kif kien. 8 kienu ftit kif niftakar meta jien kont żejr. 16 kien ideali. Inkella naqbdu u kull min jilab fil-UEFA jew jilab xejdulu għaw fil-Euro Nations Cup. U min jew affiljat ukoll mal-FIFA xejdulu jilab aħseb wara tagħmel World Cup kull sentejn kif rid Infantino. Hekk tiġi aqwa mbagħad. Kien se tħarbat il-kalendarju mela, Luke, s-sura di turmin taħseb li għandu l-ikbar ċans li jirbaħ it-tazza tad-dinja, kif diġà għattilkom Franza, u jenaqat ma nakopajt Chris hawnhekk. Vuċi oħra illi ħafna minnkom tkunu qegħdin tistennew kull nar ta' matul il-ġimgħa u kull nar ta' tnejn fil-programm Mixon. Chris, nsellmulek. Antonello kollha sew? Aħna kollha sew, inti. Mhux ħażin. Iġġu tispiċċa World Cup ħa nerġgħu nibdew naqgħu Premier League. Bittir li Liverpool jaqbżu l-United. Għax dak is-sattir tagħna. Fil-fatt ukoll dik se tkun ġlieda tajba misfel għar-raba post. Raba post hemm ġlieda kbira iwa. Eżatt, bħalma aħna għandkom intom nistgħu ngħidu. Chris, forsi għandek xi messaġġ twassal lil segwaċi tagħna li tisegwu l-programm tal-lejla? Nispera li kulħadd jinsab tajjeb. Nispera li nerġgħu nibdew naraw naqa' kummenti wkoll l-iskwadri favoriti tagħhom, United, Liverpool. Bħala supporter tal-Liverpool jiena l-bieraħ ma tantx kelli ċans nara il-World Cup, kont imħabbad bix-xogħol u hekk u mhux xi wieħed li ħobb nara World Cup mhix ġetta tagħha. Jien wieħed minn dawk li nżomm mal-Liverpool biss, Scouts not English. Imma xtaqt ngħid ħaġa, ma nafx taqbilx miegħi Antonello, issa kemm għamilt connection tal-meeting kelli naqa' problemi fil-connection. Jiena naħseb li l-Ingliżi kellhom jibdew aktar lil Marcus Rashford milli Harry Kane. Argument Inna għalli daħal ukoll il-bieraħ fil-free kick Rashford kien perikolus. Jiena li Harry Kane huwa plejer li qatt la fi klabb u laqas f'livell nazzjonali mu ħerbaħ xejn. Naqbel miegħek. Issa li il-Kane irduh il-Bayern Munich, Ejja, ma Rashford flok Kane naqra jibsa. Rashford flok wieħed mit-tnejn. Jiena li Marcus Rashford nara aktar bħala tret minn Harry Kane. Jien meta Rashford jilab kontra Liverpool l-inkwieta, aħjar ma jilabx Rashford u aħjar nara Harry Kane kontra Liverpool, jien l-opinjoni tiegħi. Le, efem għandek kull taħsibha kif trid hu. L-opinjoni tiegħi issa jiena players tal-United idejquna, imma għalija Marcus Rashford kellu jibda aktar lofl. Jien nista' sensasik domanda oħra, Bellingham. Jude Bellingham, hemm rumors qawwin ħafna. Hemm rumors qawwin ħafna ġewwa l-ġifieri belt tal-Liverpool u ġifieri ħafna mill-pundits famużi, Fabrizio Romano, Pleti Goal, Sports Bill TV, minn hemm Chris Falk. Daw kollha jgħidu li Bellingham jixtieq jingħaqad mal-Liverpool. Il-priorità tiegħu mhijiex flus. U fil-fatt qala wkoll f'intervista Bellingham li jixtieq imur ma' klabb fej li jagħmel xi ħaġa għal dak il-klabb li tibqa' tissemma għal dejjem għal flus jmorru jiġu u mhux daqshekk importanti għal jixtieq imur f'soċjetà ta' klabb li fej il-kultura ta' klabb tiswa ħafna u jkun hemm relazzjoni tajba ma' supporters tal-klabb u Liverpool jibqa' jgħid li ma għalix diretta ma il-familja tiegħu qed jagħmluha priorità qawwija li Bellingham jingħaqad mal-Liverpool. X'ħajjiġri ma nafx. Imma hemm mixlijiet qawwija li aktar sas-sajf li ġej jkun ingħaqad mal-Liverpool. Nisperaw aħna supporters tal-Liverpool dik li nixtiequ ma. Taraħ bħala dinek Steven Gerrard? Dinek Steven Gerrard wieħed kien hawn. Jude Bellingham ħajkun Jude Bellingham jekk jiġi magħna. Imma Steven Gerrard dejjem nibqa' ngħid wieħed minn hawn. Min jibqa' sejjera xi jgħid li kull plejer li jiġi fin-nofs magħna li kollu naqa' potenzjal
jibqa' jgħidilek Stephen Gerrard qatt ma jkun hawn. Tajjeb. Però Bellingham ikun addition tajba u mid-dera Klopp qed jibqa' jippuxja, ġifieri daw mhux qed ngħidhom minn daw l-affarijiet, daw qalhom ġurnalisti famużi u nies viċin il-klabb ukoll. Qed jippuxja biex kun hemm ikollu l-Bellingham miegħu, Bellingham hija l-priorità tal-klabb u aktar ġifieri Liverpool lesti li jonfqu l-150 miljun fuq Jude Bellingham. Jiena li jiġu s-sajf li ġej biżżejjed għalkemm hemm bżonn nżidu hawn investu aktar, ma però li rajt xi ħaġa naqa' hekk li ġibdet li l-attenzjoni, kombinazzjoni meta il-Liverpool marru training camp ġewwa Dubai u nixtieq ngħid illum kellhom l-ewwel friendly ta' dat tournament fejn tilfu 3-1. Għalkemm tilfu 3-1 kien hemm ħafna players li pruva ħafna neqsin u labu ħafna żgħar ukoll. Kien hemm ħin mill-logħba x'in rajt ir-repetizzjoni fejn kien hemm prestazzjoni tajbin, però fil-ġimgħa li marru Dubai il-Liverpool qabdu jissemmu l-owners il-ġodda u qabad jissemma Jude Bellingham. Kombinazzjoni kif qegħdin f'Dubai. Taf tawguralkom tajjeb, ifhem, għandkom bżonn plejer fin-nofs biex inkunu għedna. Għandna bżonn plejer fin-nofs, iva. Huwa plejer aħna li għandna qed jixxieħu issa jikbru aktar qed tista' tgħid jikbru. U li nistgħu ngħidu wkoll Bellingham World Cup sħiħa rajnih f'relazzjoni tajba ma' Jordan Henderson u ma' Trent Alexander-Arnold. Illi wkoll tawguralkom tajjeb. Mela qabel ma nagħlqu kemm nagħmel ftit avviżi żgħar, issa li ser jiġri huwa dan l-aħħar programmi għal din is-sena ser ikunu żona mondjali nhar il-ħamis fejn ser Wayne Mikallef li nixtieq nirringrazzja tal-biċċa xogħol tajba li qed jagħmel. Ser jagħmel l-aħħar programm tiegħu għal din is-sensiela fejn fih ukoll ser nkunu qegħdin nipprevedu l-finali u nagħmlu review tas-semifinali. Mark Xkembri nhar il-19 ta' Deċembru jagħmel il-programm Verdet Finali u mbagħad il-programmazzjoni fejn tħlu xandiriet għat-22 tieqaf hemm. Fl-2023 mbagħad l-ewwel programmi ser ikunu fl-4 ta' Jannar ikolna l-ewwel programm Mix Zone fejn ser ikolna lil Clayton iċ-Ċomba Zammit u jiena li ħan nitkellmu fuq il-lobiet tal-Salernitana Milan jidhirli u Inter Napoli l-għada l-ħamis fil-5 ta' Jannar se jkollna programm speċjali mis-sensiela Mix Zone fejn fih il-YouTubers Ingliżi jgħidu naqra tagħhom fuq il-lobiet li kellhom fil-miliet għaliex jekk tippermettuli anki jien nixtieq naqra breakdown iż-żminijiet. U mbagħad ikollna l-Mark li jitkellem fuq Cremonese Juventus u jien mbagħad ukoll nidħol ngħid kemm fuq il-kampjonati mondjali tad-darts li ser jibdew nhar il-ħamis forsi naħli nagħmel 30 sekonda fil-fema tiegħi naħseb il-favorit se jkun Michael Van Gerwen rebaħ 4 tournaments televiżivi din is-sena u min isegwi d-darts jaf biżżejjed li jekk Van Gerwen jafa sit-terbow ħadd ma jista' iwaqfu possible outsiders Luke Humphries u Michael Smith fil-fema tiegħi bħalissa wkoll qed intellgħu diversi artikli ta' introduzzjoni għal dan il-kampjonat illi mbagħad minn nhar il-ħamis nibdew nirrapportaw ukoll fuq dan il-kampjonat. Botta u risposta imbagħad jirritorna fit-12 ta' Jannar fejn ser niddiskutu logħba illi hija tant għall-qalb il-ħabib tagħna YouTuber Juventin Mark Xkembri, Napoli Juventus, hija l-logħba li Mark se jkun żgur fuq il-panel u ovvjament nibagħtu stedina lin Napoli Club Malta li nisperaw illi jaċċettaw. Ovvjament konna xi ftit artikli l-għawnu l fil-miliet, speċjalment fil-kampjonati tad-darts imma mbagħad nerġgħu nibdew in full swing mit-2 ta' Jannar. Mark, Chris, qabel ma verament nagħlqu l-aħħar kummenti, Mark naf li forsi fit-19 ta' Deċembru se tkun qed tgħaddi l-aħħar messaġġi tiegħek, forsi messaġġ żejr mhux tagħlaq għal-lejla u l-istess minn għandek Chris qabel ma nagħlqu din ix-xandira. Xej, grazzi verament ħadd pjaċir lejla l-inqas ħsieb il-ħadd fela xi ħan nispiċċa hawnhekk. Le fimni bħal llum kienet xi ħaġa naqra iżjed form relax mhux is-soltu. Frivola eżattament.
Kurzita li għandi jien bħala Juventin u bħal Chris looking forward li jibda s-serja fil-Kastijie ħatkun l-ewwel u logħba wara 296 logħba fl-Allianz Stadium minn Aranjelli. Ballegri tmunir fl-erja sportiva u Kerubini qed jgħinu u storari. Xi ħaġa temporanja sa' Ġunju di probably. Ma meqpija jien minn ħati nagħtikom il-lejl tajjeb u nintaqgħu bħala għada ġimek il-Bambini Rejt. U nsellem li l-Antonello l-segwaċi kollha u anka il-Chris. U bnejt proset ma nix ninsa l-Wejn, għax Wejn għamil biċċa xogħol teleġubijiet bit-tazza tad-dinja. Le, fimni l-mertu imur għal-Wejn li jagħmel programmi eccellenti sew Andrew Zank mis-sensiela żona mondjali. Bis nixtieq nestendu wkoll il-grazzi lil Daisy Tabona u l-James Side Kol, ma rex ninsihom biex ma naqsem mertu ta' ħadd. Il-flimkien miegħi huma Wejn ukoll ta' kuljum ippreparajnilkom diversi artikli ta' preview għal dak kollu li hemm għaddej bħalissa ġewwa il-Qatar u ovvjament tista' tfadal din l-aħħar ġimgħa ta' artikli rigward it-tazza tad-dinja. Chris, il-messaġġ tiegħek? Ħadd pjaċir li dħalt dawn ftit minuti, skużawni jekk ma stajx nidħol qabel illum. Nixtieq nagħti s-sena tajba l-festi tajba lill-tim kollu tal-Kamra Sportiva, lilek Antonello, l-Mark, Clayton, John Bazan, l-eżistakom il-ġut tal-Manchester United. Nixtieq nagħti s-sena l-festi tajba wkoll is-segwaċi tal-Kamra Sportiva. U minna ħati għaj nixtieq ngħid lis-supporters tal-Liverpool you never walk alone u nistennew changes kbar fi 2023 li nispera li kunu għannaħa pozittiva u nemmen li ħajkun hemm changes li Liverpool ħajmorru ħafna l-qoddim u ħafna l-aħjar ukoll. Grazzi lilkom, infakkarkom ukoll li minna u ftit ieħor dina il-programm ser ikun ukoll fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant inħeġġukom biex tidħlu hemm tafsu subscribe l-ewwel net biex tkomplu tkabru l-familja tagħna ta' YouTube ukoll tafsu il-like fuq dan il-video u hemm ukoll diversi videos fosthom il-programmi kollha ta' Mixzone sissa, il-programmi kollha tal-intervista, botta u risposta, l-post-match reactions u ħafna iżjed materjal. Jiena minn naħa tiegħi anke minħabba l-fatt li għalaqna 5 snin ukoll il-bieraħ. Grazzi lilkom li segwejtuna f'dawn il-5 snin. Jien ma rrid inwiegħed xejn, ħanipruvaw nagħmlu dak kollu li nistgħu biex inkomplu intukom kontenut mill-aqwa u kontenut ta' level dejjem aħjar. Jiena naħseb illi għallum ħadtilkom raskom biżżejjed, Antonello Bela, flimkien ma' Mark Xkembru kopajt Chris, intukom il-kumplament tal-lejla tajba, komplu segwu l-programmi illi qed u l-kontenut kollu ovvjament li qed noħorġu fuq il-netwerk tal-Kamra Sportiva. Ħudu ħsieb.